Ix-xogħlijiet ta' restawr fil-Berġa tal-Ingilterra fil-Birgu li bdew f'Mejju li għadda mistennijin jiġu finalizzati sal-aħħar tax-xahar id-dieħel. Dan ħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet indirizzata fost l-oħrajn mill-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici u s-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zerafa Civelli. Il-Berġa tal-Ingilterra kienet waħda mis-seba' bereġ illi l-Kavallieri ta' San Ġwan kienu bnew fil-Birgu mal-wasla tagħhom f'Malta fl-1530. Din il-binja kienet inkluża fl-Antiquities List tal-1925 u hija binja skedata bħala Grat wieħed. Illum din il-Berġa qed isservi bħala ċentru tas-saħħa tal-Birgu. Il-perit responsabbli mix-xogħlijiet Timothy Portelli spjega x-xogħol li kien jirrikjedi dan ir-restawr. Huwa qal li fost ix-xogħol li sar, ir-restawr fil-ġebel u l-aperturi tal-faċċata kien jirrikjedi l-aktar xogħol. Analizzajna ġebla biex kun aktar id-dejja ċara ta' x'tirrikjedi l-faċċata bħala xogħol. Bdejna bit-tindif tal-faċċata speċjalment fil-pjano nobile. Imbagħad għaddejna għal sular ta' isfel fejn kellna niftħu l-filu kollha li kienu tas-siment li jagħmlu ħsara lill-ġebla. Fis-sular ta' fuq provajna kemm jista' jkun insalvaw il-fili oriġinali u rkrejna l-biċċiet li ma' żmien intilfu. Preżenti għal konferenza tal-aħbarijiet kien hemm il-Viċi Sindku tal-Birgu Christopher Kassar. Huwa qal li restawr bħal dan fil-belt tal-Birgu kien importanti ħafna u spjega li din il-berġa hija ta' utilità għal ġerbin. Dawn is-snin ħad intuża għal ħafna affarijiet li jkollu l-Kunsill Lokali, korsijiet għall-adulti, korsijiet għat-tfal, lob u dak kollu li jirrikjedi il-Birgu peress li l-post huwa ċentrali. Dan ix-xogħol ta' restawr jifforma parti minn ħidma li saret mid-Direttorat tar-Restawr b'kollaborazzjoni mal-Fondazzjoni Kottonera u l-Kunsill Lokali tal-Birgu.